Inawgurat uffiċjalment ġnien Tony Bezzina f'Raħal Ġdid, żona ta' madwar 2600 metru kwadru ħdejn il-bini tal-ħabs inbidlet fi spazju modernu aċċessibbli għall-komunità li jinkludi l-ewwel skate park f'Malta ddiżinjata professjonalment skont standards Ewropej, ġnien pubbliku u bandli għat-tfal. Ix-xogħol jittwettqu minn Infrastructure Malta b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid u Ambjent Malta. Il-Ministru għall-Infrastruttura Chris Bonnet qal li dan il-mudell ta' kollaborazzjoni qiegħed jitħaddem fi proġetti oħra minn Infrastructure Malta. Ġnien Tony Bezzina huwa ġnien li jkompli jikkonferma dik li hija l-politika tal-Gvern li nsibu areas fil-lokalitajiet illi ikollhom bżonn intervent tal-Gvern u nagħtu lura spazju lill-komunità, f'dal każ il-komunità ta' Raħal Ġdid u rnexxielna. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dan il-post huwa aktar minn ġnien u ddeskrivitu bħala spazju mibni għan-nies b'kollaborazzjoni bejn entitajiet governattivi u l-Kunsill Lokali u maħsub għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Irridu naraw dan il-post li jfakkar lil Tony Bezzina li ta' ħafna lil Raħal Ġdid ħaj bin-nies, bit-tfal, bl-anzjani għaliex wara kollox dak li nixtiequ mill-ispazju miftuħa tagħna. Spazji u postijiet ħajjin fejn in-nies jiltaqgħu u jieħdu gost jgħaddu l-ħin flimkien. Matul ix-xogħlijiet instab shelter ta' tieni gwerra dinjija li mbliet daħla dedikata għalih biex jibqa' preservat u aċċessibbli għall pubbliku fil-futur. Il-proġett jinkludi wkoll elementi ta' sostenibilità ambjentali. Dawn jinkludu ġibjun li ġie integrat fid-disin tal-ġnien biex jintuża bħala ħażna ta' ilma għat-tisqija, filwaqt li panelli tax-xemx ser jipprovdu parti mill-enerġija biex tiddawwar iż-żona. Tony Bezzina huwa mfakkar ukoll bust fil-ġnien.